Ir-Rolex Middle Sea Race tas-sena l-oħra ħalliet total ta' 4,700,000 euro fl-ekonomija ta' pajjiżna. Dan ħareġ minn studju li għamlet Yachting Malta dwar l-impatt li dan l-avveniment annwali qed iħalli fuq l-ekonomija ta' pajjiżna. L-istudju wera kif 940 persuna żaru lil pajjiżna biex jipparteċipaw jew biex isegwu din it-tellieqa. Dawn nefqu 2,300,000 euro f'pajjiżna tul iż-żjara li għamlu u 94% minnhom qalu li ser jerġgħu jiġu Malta. Dan fil-waqt li dan l-avveniment jagħmel riklam tajjeb ħafna lil pajjiżna hekk kif jingħata viżibilità tajba fuq il-medja, reklam li ammonta l kważi 2,600,000 euro. Iċ-Chairman tal-Yachting Malta John Huber stqar li din it-tellieqa hija waħda ta' ċertu portata fl-isport tal-ibburdjar. Din hija regatta ta' bordata internazzjonali bi sponsor ta' prestiġju kbir u li titlaq mill-isbaħ port li hawn fid-dinja. L-Economic Impact Assessment ta' ċifri ferm importanti għall-ekonomija ta' Malta ta' min jgħid li dan hija għandu impatt fuq l-ekonomija ta' kważi 5 miljuni. Il-Commodore tar-Royal Malta Yacht Club Godwin Zammit innota kif ir-riżultat ta' dan l-istħarriġ wera l-impatt fit-tul ta' attivitajiet bħal dawn fl-ekonomija. Il-Ministru għat-Trasport Ian Borsch stqar li l-industrija tal-yachting dejjem qed issir aktar b'saħħitha u ċentrali f'pajjiżna. Dan hekk kif is-sena l-oħra żaru l-portijiet tagħna 1350 yacht, bis-sidien Maltin kull ma jmur qed ikomplu jiżdiedu. Is-Segretarju Parlamentari għall-Isport Clifton Grima stqar li l-Gvern huwa impenjat sabiex dan it-turiżmu sportiv ikompli jikber. Jiena inħares il-qoddim għal iktar inizjattivi simili fejn permezz tagħhom ikunu nistgħu nikkwantifikaw iżda fuq kollox naraw kif nistgħu ntejbu l-prodott sportiv tagħna li permezz tiegħu nkunu nistgħu natturaw dejjem aktar turiżmu sportiv lejn pajjiżna.